Il-Papa Benedittu XVI din is-sena nieda Sena ta' Fidi bid-dokument li jġib l-isem Il-Bieb tal-Fidi. F'din is-sena huwa qiegħed iħeġġeġ lill-insara kollha biex jikbru fil-fidi tagħhom. Is-sena tal-Fidi tibda fil-11 ta' Ottubru 2012 u tintemm fl-24 ta' Novembru 2013, festa ta' Kristu Sultan. Il-Papa beda b'dawn il-kliem: il-Bieb tal-Fidi huwa dejjem miftuħ għalina, iwassalna għal għaqda ma' Alla u joffri id-dħul fil-Knisja. Jekk hemm xi ħaġa li taqgħadna lilna l-Maltin, hija l-fatt li kważi l-koll ngħidu li aħna nsara. In-Nisrani huwa dak li jemmen li għandu l-fidi falla ta' Ġesu Kristu. Issa l-ħafna minna din il-kelma għandha tifsira differenti. Hemm min jgħid li jemmen għaliex il-ġenituri kienu għamduh u għandu ċertifikat tal-mamudija. Hemm oħrajn li jgħidu li jemmnu għaliex meta kienu żgħar kienu marru l-katekiżmu sakemm waslu għal konfirmazzjoni, il-griżma tal-isqof. U hemm oħrajn li anki wara l-griżma jew inkella meta saru żgħażagħ jew adulti baqgħu jgħixu l-fidi tagħhom. Iżda kemm għad hemm minna li jonqsu li jisimgħu lil Ġesu? Tajjeb li fil-bidunet naraw f'liema kategorija ta' nsara aħna u l-familja tagħna qegħdin. Kemm hemm bżonn li l-ewwel naraw il-fidi tagħna fejn waslet. Il-kelma fidi għandha diversi tifsiriet. L-aktar li tintuża bejnietna l-bnedmin huwa fis-sens li wieħed ikollu fiduċja f'persuna oħra. Pereżempju, wieħed iħalli somma flus f'idejn ħaddieħor għaliex għandu fidi u fiduċja fih. Għalkemm dan huwa emil tajjeb, is-sena tal-fidi se tkellimna fuq xi ħaġa differenti. Se nitkellmu fuq dak l-att ta' twemmin u fiduċja li jgħaddi bejn min jemmen u Alla. U biex dan ikun possibbli, Alla l-imbierek tal il-bniedem żewġ doni kbar li l-bniedem biss għandu. Differenza mill-annimali li jaslu li jarfu biss l-affarijiet materjali li jaqgħu taħt is-sensi tagħhom. Il-bniedem għandu l-qawwa li kapaċi jmur lil hinn mill-affarijiet li jaqgħu taħt is-sensi tiegħu. Kapaċi jemmen f'affarijiet oħra. It-tieni don li Alla tal il-bniedem kien li Alla ried jikkomunika lilu nnifsu mal-bniedem. Din tissejjaħ rivelazzjoni. Il-mulej neħħa ftit il-velu li kien jattih biex aħna nsiru nafuh iktar. Din is-sena, il-Papa Benedittu qiegħed jgħidilna biex nikbru f'dawn iż-żewġ doni. Il-ħin li fih noħorġu mill-affarijiet materjali li hawn madwarna biex il-moħħ tagħna ikun jista' jimraħ fuq il-ħwejjeġ li huma ta' Alla. Alla jrid li nagħtu aktar attenzjoni lejn dawn il-ħwejjeġ li rrivelalna hu l-aktar f'Ġesu biex inħalluhom imexxulna ħajjitna.
Il-problema hi li fi żminijietna hemm ħafna iktar oġġetti li jisirqulna l-attenzjoni tas-sensi tagħna l-aktar tas-smieħ u l-viżjoni. Illum il-bżonn tagħna ma jikkonsistix filli nimlew il-vojt li hemm madwarna bħalma kien snin ilu, iżda li ma nixgħalux jew inkella nitfu xi ħaġa biex insibu l-ispazju li fih moħħna ikun jista' jirċievi u jaħseb fuq affarijiet li huma bogħod minna moħbijin falla. Il-problema llum hija l-ispazju u l-ħin li fihom irridu ninfetħu. Irridu nibdew l-ewwel mill-fatt li aħna nagħmlu l-ewwel att ta' fidi. Alla jeżisti. Jeżisti l-ħallieq u rridu nidħlu f'kuntatt miegħu. Mingħajr dan l-ewwel att ta' fidi ma naslux biex ikollna biżżejjed rieda biex noħolqu l-ispazju għal Alla. Nibqgħu magħluqin fl-isfera materjali u s-sensi tagħna huma qawwijin biżżejjed biex ma jħalluniex il-vojt meħtieġ madwarna. L-ewwel irridu nagħmlu din l-għażla li nagħtu ħin lill-Alla il-ħallieq. It-tieni għażla hija li rrid inkun naf min hu dan Alla moħbi. Irrid ikolli x-xewqa biex insir nafu. Dan ma jiġix bi sforz purament uman. Jekk it-tarif fuq Alla huwa spiritwali, irrid ikun don spiritwali, ġej kull darba minn Alla u jitlob smieħ spiritwali. Spazju fejn hemm vojt spiritwali. Għaliex meta nkunu morda sew jew qrib il-mewt, aħna naħsbu iktar fuq l-affarijiet spiritwali. Mhux għax inkunu naqsu fl-importanza l-affarijiet materjali u l-attenzjoni tagħna żdiedet f'dawk spiritwali. Nibdew nistaqsu iktar lil nfusna. Min jaf x'hemm jistennina? Min jaf kif se jidher Alla? F'dawn iċ-ċirkustanzi, minħabba l-biża' u l-preokkupazzjoni tagħna, aħna nkunu lesti biex nirċievu aktar dawl u għarfien mingħand Alla l-imbierek. Il-bniedem ta' fidi huwa dak il-bniedem li ma jistennix iċ-ċirkustanzi bħal mart u mewt fil-qrib jipprovdulu l-ispazju biex jaħseb fuq Alla, iżda jfittex li jħalli l-ispazji biex isir jaf lil mulej u stess fil-ħajja ta' kuljum. Alla l-imbierek ġabar dak kollu li kellu jgħidilna f'persuna u messaġġ aħħari. Dan għamlu f'Sidna Ġesu Kristu. Alla daħal fl-istorja permezz ta' Abraham u baqa' jmexxi l-poplu tiegħu, jimxi miegħu u jgħalmu. Sa fl-aħħar wasal fil-milja ta' żminijiet u dan it-tagħlim kollu tiegħu kellu jiġi mogħti f'Ġesu. Alla l-imbierek tana xi doni kbar lilna l-insara biex inkunu nistgħu nagħmlu il-mixja tal-fidi f'Ġesu. U kien jaf li ħadd mill-bnedmin ma kien kapaċi jmexxi bnedmin oħra.
Għalhekk bat lill-Ibnu l-waħdini bħala bniedem biex jurina min hu Alla l-Missier u biex f'kull ċirkustanza jurina kif għandna nġibu ruħna biex inkunu ulied il-Missier. Għalhekk hemm bżonn li naqraw x'għamel u x'qal Ġesu l-aktar fil-Vanġeli. Inkella kif se nimxu warajh. U Ġesu kien jaf kemm hu diffiċli timxi waħdek din it-triq. U għalhekk għaqqat il-Knisja f'komunità ta' dawk li jemmnu. Komunità li qed timxi flimkien. U Ġesu tana wkoll l-Ewkaristija. Fil-quddiesa wara li nkunu smajna il-kelma, naslu biex insaħħu l-fidi tagħna permezz ta' Ġesu Ewkaristija. Il-grazzi li nieħdu mill-quddiesa ma nistgħu neħduhom minn imkien ieħor. Għalhekk il-Papa Benedittu qiegħed jgħidilna fi ftit kliem biex nużaw iktar u aħjar dawk iż-żewġ doni li semmejna fil-bidu. Li nagħtu ħin iktar lil Alla biex jimlina bil-grazzji tiegħu. U nitlu aktar f'dak li qalilna Ġesu fuq il-kontenut tal-fidi. Kieku kellna ngħidu fiex tikkonsisti l-aktar il-kontribut tagħna l-bnedmin biex jikber fina dan id-don tal-fidi, konna ngħidu sib ħin li fih tkun tista' tiskot u titlob. U min-naħa l-oħra, ara li tfittex dak li qalilna Ġesu fil-kelma tiegħu. Irridu nkunu nafu ħalli nitkellmu fuqu. Irridu nafu x'għallem għaliex irridu nimxu fuq il-passi tiegħu. Irridu nimxu warajh għaliex hu t-triq. Irridu niskopru l-imħabba tiegħu. Kull ma rridu nagħtu lill-Alla huwa biss il-ħin u l-attenzjoni. Il-kumplament lest li jagħtihulna hu. Din il-fidi, din hi l-ġenerożità tal-mulej. Il-fidi għax jirġa' minn Alla ma jista' jelibha xejn jekk ngħixuha ġewwa fina. Natukom il-barka pastorali tagħna.